B'investiment ta' €500,000 fis-sena, il-Gvern ħabbar riforma fis-servizz tar-respite għal familji li jieħdu ħsieb l-anzjani qraba tagħhom f'darhom stess. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva Anthony Giusdicelis. Qal li dan l-investiment se jkun qed jagħmel dan is-servizz aktar flessibbli e kif se jiġu provduti 504 sigħat ta' servizz ta' carer bl-ħlas fis-sena. Spjega li riforma bdiet titħaddem minn Ottubru li għadda bit-twessieħ tas-servizzi fejn minn barra li għadhom fis-seħħ l-iskemi preżenti, persuna li tuħsib anzjan jew anzjana fid-dar tagħha tista' tibbenefika minn ġurnata fil-ġimgħa bl-għajnuna ta' carer bl-ħlas jew inkella żewġ nofsanari fil-ġimgħa. Qegħdin inżidu kull għana ta' servizzi biex nagħtu support kemm lill-anzjani tagħna kif ukoll lil dawk li jieħdu ħsiebhom. Ir-riforma tal-lum hija intenzjonata biex nieħdu ħsieb dawk li qed jieħdu ħsieb l-anzjani u ħantuhom xarejn fis-sena billi ħanofqu iktar minn $500,000 f'servizzi ta' respite at home. U dan huwa parti mill-politika tagħna fejn irridu nżommu lill-anzjani tagħna attivi fis-soċjetà. Ħabbar li fil-waqt li s-sena li għaddiet kien hemm 228 familja li użaw is-servizz ta' respite, din is-sena dan tela għal 283 familja, tant kemm is-servizz kien wieħed ta' suċċess. Il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità, Dr. Renzo De Gabriele, semma kif dan is-servizz ta' respite huwa provdut lill-anzjani li għandhom il-fuq minn 60 sena u li jiddependu fuq membri tal-familja tagħhom minħabba dimensja jew problemi oħra ta' saħħa. Din ir-riforma aħna ħanatu il-possibilità ta' jew ġurnata sħiħa fil-ġimgħa ta' 9 sigħat u nofs jew inkella żewġ nofsanari fil-ġimgħa ta' 4 sigħat u nofs tul is-sena kollha mingħajr breaking period u dan servizz b'xejn. Dr. Gabriele qal li min għandu bżonn dan is-servizz irid japplika għalih 3 ġimgħat minn qabel biex isir l-assessjar tal-każ ħalli l-kura tingħata kif meħtieġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.